B'investiment ta' madwar €900,000 fuq is-saqaf tal-ġibjun ta' ħalluqa qed jiġu stallati aktar minn 1300 pannella solari li bejnietom jiġġeneraw biżżejjed enerġija għal 250 dar. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni tas-Servizzi tal-Ilma Karl Cilja qal li l-korporazzjoni qed tinvesti f'solar farms fuq il-binjiet tagħha. Proġett ta' renewables li jkopri minn siti tal-korporazzjoni minn ġibjuni fejn naraw installazzjoni ta' iktar minn 7,000 pannella fuq art ta' madwar 20,000 metru kubu. Ovvjament ħankunu kapaċi niġġeneraw mal 6 miljun kilowatt-hours fis-sena, 6 million units, konsum ta' cirka 1,400 familja fis-sena. Il-proġett ta' Solar Farms huwa wieħed minn 5 li qed isiru permezz ta' €25 miljun fi green bonds għal 10 snin, imnedija f'Lulju tas-sena li għaddiet biex jiffinanzjaw proġetti ambjentali inkluż dawk t'enerġija rinnovabbli u t-trattament tal-ilma. Bilan li l-pubbliku u l-azzjonisti jkunu jistgħu jsegwu l-progress ta' dawn il-proġetti, il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma nediet pjattaforma diġitali li tagħti aġġornamenti dettaljati fuq kull proġett iffinanzjat mill-Green Bonds. Is-Sur Cilja spjega li s'issa diġà jintefqu €7 miljun u sal-aħħar tas-sena mistennija jintefqu €2 miljun oħra mill-Green Bonds ekwivalenti għal ma' 36% tal-fond. Il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli deskrivit din il-pjattaforma bħala pass ieħor innovattiv fil-kontabilità u t-trasparenza. Anki lil min investa flusu f'dawn il-Green Bonds li għedin imorru biex jiffinanzjaw proġetti li għandhom sens ambientali li jgħinu wkoll fi tranzizzjoni lejn ekonomija li hija neutrali mill-karbonju. Il-Ministru qalet li dawn il-flus qed imorru għal proġetti ambjentali sostenibbli u li jgħinu lill korporazzjoni u l-pajjiż ikunu aktar neutrali fejn tidħol il-klima.